Skont informazzjoni pubblikata fil-Gazzetta Kulħadd, is-servizz tat-telemediċina qed ikompli jkollu rwol importanti fil-kura primarja. Madwar 70% tal-pazjenti li jagħmlu użu minnu jiġu indirizzati mingħajr il-ħtieġa ta' appoġġ kliniku addizzjonali. It-telemediċina li tnediet fl-2020 tippermetti li l-pubbliku jirċievi konsultazzjonijiet u pariri mediċi mill-bot permezz ta' mezzi ta' komunikazzjoni diġitali bilan li jingħata aċċess aktar faċli għal kura filwaqt li jitnaqsu żjarat mhux meħtieġa fiċ-ċentri tas-saħħa u fl-isptarijiet. Kull xahar it-tobba fiċ-ċentru ta' telemediċina wettqu madwar 9,000 konsultazzjoni medika bit-telefon, filwaqt li ċ-ċentru jirċievi madwar 90,000 telefonata relatata ma' konsultazzjonijiet u servizzi oħra tal-kura primarja. Kuljum jiġu proċessati sa 350 talba għal konsultazzjoni medika. Is-servizz jinkludi evalwazzjoni tas sintomi, pariri mediċi, koordinazzjoni ta' żjarat fid-djar, assistenza fl-iskedar ta' appuntamenti u spjegazzjoni ta' riżultati ta' testijiet mediċi, fejn meħtieġ il-konsultazzjonijiet jistgħu jsiru wkoll permezz ta' video call. Biċ-ċifri pubblikati jirriżulta li fil-waqt 70% tal-pazjenti ġew indirizzati mingħajr aktar appoġġ kliniku, 20% kellhom bżonn intervent f'ċentru tas-saħħa, 6% ġew riferuti għad-Dipartiment tal-Emerġenza u 4% kellhom bżonn żjara fid-dar minħabba diffikultajiet ta' mobilità. It-telemediċina madankollu ma tissostitwixxix kura medika wiċċ in wiċċ fejn ikun meħtieġ eżami fiżiku jew trattament urġenti. F'każ ta' emerġenza l-pubbliku għandu jċempel 112 filwaqt li għal parir dwar jekk kundizzjoni hijiex ta' emerġenza jista' jċempel 1400.